Grupp ta' votanti żgħażagħ ingħaqdu flimkien biex jagħtu l-appoġġ tagħhom għal vot favur il-le fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Rappreżentanti f'isem diversi għaqdiet fissru kif huma qed jagħmlu dan bi prinċipju ta' konservazzjoni u sostenibilità. Sostnew li din hija opportunità għaż-żgħażagħ biex jivvutaw għal Malta ambjentalment aħjar fil-ġejjieni. Bernice Saliba, attivista f'isem il-Youth for the Environment, qalet li pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea jagħmlu sforzi kbar fil-konservazzjoni tal-gamim u f'Malta mhux qed nipproteġuhom. Hija saħqet li żgħażagħ imwielda fis-snin design trabbew jirrispettaw l-ambjent u talmu dwar it-tibdil fil-klima u l-qerda ta' speċi differenti ta' pjanti u annimali. Steve Zammitlupi li huwa membru tal-BirdLife saħaq li vot le fir-referendum ma jfissirx li jkunu qed jintessew it-tradizzjonijiet Maltin u ma ħeġġew lil żgħażagħ oħra biex ma jkunux indifferenti dwar ir-referendum. Intant l-Għaqda Kaċċatturi San Ubertu iddiskrivit rapport ippubblikat mill-Għaqda Shout bħala provokattiv u allarmanti. Ir-rapport jikkonkludi li fir-rebbija il-kaċċaturi għandhom il-permess li jikkaċċjaw fi kważi 80% tal-kampanja Maltija. Iżda l-Għaqda San Ubertu fissret kif rapport tal-MEPA jġib fix-xejn din id-dikjarazzjoni. Intqal li rapport tal-MEPA juri li 70% tal-art hija klassifikata bħala kampanja. Nofs din l-art kollha tintuża għal skop agrikolu u għalhekk ma jsirx kaċċa fiha. Dan ifisser li jibqa' 60 km ta' art li 20 km huma riservi naturali u fihom huwa projbit li jsir kaċċa. Imbagħad hemm art li qiegħda il-privat b'ċens u tneħħija tal-kaċċa fir-rebbija ma tagħmilx differenza. Dan għax iż-żoni aċċessibbli għall pubbliku mhux se jinbidlu. L-istess għaqda tikkonsidra l-għajta tax-Shout bħala provokazzjoni li qed tikser id-drittijiet tal-kaċċaturi biex jagħmlu użu minn proprjetà privata jew artijiet li minnhom għandhom dritt li jikkaċċjaw b'mod legali fir-rebbija.